Il-kap nazzjonalista Bernard Grech talab lill kunsill Amministrattiv tal-Partit biex jirtira l-ftuħ ta' proċeduri interni kontra l-ex kap Simon Busuttil dwar Grant. Dan ikkonfermah il-Partit Nazzjonalista stess fi stqarrija fejn qal li tneħħa kull ħsieb li tibda xi proċedura kontra Simon Busuttil fuq talba tal-kap Bernard Grech. Fl-istqarrija saħansitra l-partit immexxi minn Bernard Grech irringrazzja lil Simon Busuttil. Meta kienu ħarġu l-konklużjonijiet dwar il-gidba Grant, l-amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista kien ħareġ itenni l-pożizzjoni inizjali ta' Adrian Delija li dak iż-żmien kien kap tal-partit. Oriġinarjament Delija kien wera l-bib ta' barra lil Simon Busuttil wara li dan tal-aħħar kien bena l-kampanja mimlija kalunji u attakki personali kontra l-ex Prim Ministru Joseph Muscat dwar Grant. F'inkjesta ta' 1400 paġna dak iż-żmien il-maġistrat inkwerenti Aron Buġejja kien ikkonkluda b'mod ċar u unekwoku li l-allegazzjoni li l-kumpanija Grant hija ta' Mart Dr. Muscat kienet gidba u saħansitra anki tresqu provi folozz billi anki waslu quddiem il-maġistrat firem folozz. Il-ħamis fl-laqgħa tal-amministrattiv Bernard Grech innifsu talab biex nitneħħa kull referenza għal proċeduri fil-partit kontra Simon Busuttil. Grech kien appoġġjat mill-fazzjoni Busuttil biex sar kap f'Ottubru li għadda, għalkemm Adrian Delija kien inizjalment talab biex Simon Busuttil warrab wara li dan għamel kampanja bbażata fuq il-gideb. Delija iffaċċja l-ewwel rivolta interna mid-deputati nazzjonalisti. Bosta deputati nazzjonalisti ewlenin tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil fosthom Jason Azzopardi, Karol Akulina u anki Beppe Fenakadami kienu ħarġu minnu fih jaqbżu għal Simon Busuttil u ppubblikaw il-messaġġ Not in my name. Dakinhar kienu sostnu fil-miftuħ li mhux jaqblu ma' Delija li Simon Busuttil kellu jwarrab. Busuttil qatt ma ċeda u baqa' anki fil-grupp parlamentari u Delija kellu jdoq l-irtirata u żamm lil Busuttil sakemm dan mar Brussell assistent ta' Manfred Weber. Intant brabta ma' dan l-iżvilupp dwar Busuttil, l-ex kap innifsu Simon Busuttil kiteb li apprezza l-ġest li għamel miegħu Bernard Grech. Quddiem il-gidba Grant qal li rebaħ il-bon sens u ringrazzja lil Grech u oħrajn tal-li baqgħu jemmnu fil-ġlieda tiegħu li sejħilha waħda għall-verità.